Illum fjum l-om ma nistgħux nitkellmu dwar l-imħabba u ma naħsbux fl-om. L-om bħajjita iżjed milli bi kliema tallimna x'inhi l-imħabba. X'inhi l-imħabba partikolari? Mhix biss imħabba li tilqa' u tagħti l-ħajja, imma imħabba li ssegwik mill-qrib u mill-bogħod. Il-ħarsa tal-om fuq uljieda huma min huma, għamlu x'għamlu, hija dejjem ħarsa ta' ħniena, ħarsa ta' modrija. Aħna nixtiequ nirringrazzjaw lill-Alla tal-ġenju tal-om. Itwellet fid-tbatija u tagħti l-ħajja u l-ferħ. Trabbi fil-ferħ u fid-tbatija. U jekk tifhem il-qalb tal-om, tibda tifhem xi ftit il-qalb ta' Alla. Kif jista' jkun taqta' qalbek mill-imħabba ta' Alla jekk hu ifakrek fi xbija sabiħa tiegħu meta taki l-ommok. Jista' jkun bħalma qal darba l-Papa Franġisku li l-om mhijiex il-modella l-ikbar li hawn fid-dinja jew nkella mhijiex dik li forsi wieħed ipinġi fl-immaġinarju tiegħu, imma l-kwalità essenzjali ta' dik il-mara lik hija li ommok.